Din Jetta mill-Litwanja u dan Abe, Pollak. It-tnejn emigraw lejn l-Afrika t'isfel, fejn iltaqgħu u żewġu. Dan it-tifel tagħhom, Cyril. Jetta u Abe bil-kemm talmu jitkellmu bl-Ingliż. Imma bilhom Cyril jirnexxielu jitgħallem 15-il lingwa. Cyril jikseb dottorat f'diversi dixxiplini. Jirbaħ premijiet internazzjonali għal ħidma tiegħu favur id-drittijiet tal-bniedem. U saħansitra iwaqqaf skejjel biex aktar tfal ikunu jistgħu jitgħallmu. Cyril jagħmel ukoll ħafna xogħol ma' persuni b'diżabilità. Cyril illum huwa saċerdot. Din l-awtobiografija tiegħu. Jisimha And the Journey Begins. U l-vjaġġ jibda. Melanie tiltaqa' miegħu fis-seminarju tar-Rabat u tintroduċi ruħha billi tiktiblu isimha fuq il-pala ta' jdejh. Għax Fader Cyril huwa nieqes mis-smigħ huwa nieqes mid-dawl. Iva, jaf 15-il lingwa, għamel dak ix-xogħol kollu mingħajr ma jista' jara xejn u jisma' xejn. Ma Fader Cyril mill-ewwel inħossuna komdi nikkomunikaw. Ħafna nies iħossuhom konfużi u nkwetati għax ma jkunux jafu kif se jġibu ruħhom ma nies neqsin mid-dawl u mis-smigħ. Jien irrid ngħinhom jifhmuna aħjar u jikkomunikaw magħna aħjar. Fader Cyril huwa l-unika qassis fid-dinja li ma jarax u ma jismax. Fader Cyril kien nieqes mis-smigħ sa mitwelid. Imbagħad ta' 38 sena qabditu marda li bil-mod il-mod ħaditlu l-vissa ta' jnejh. Meta għamejt, ir-reazzjoni tiegħi kienet rabja kbira. Ħassejtni irrabjat u kont imdejjaq ħafna. Ħassejtni frustrat. Imma l-fidi tiegħi falla ma nbidlitx. Jien dejjem nafda li nnifsi f'idejn Alla. Ma nismax lil ġismi, imma nisma' lil ruħi. Iżda da ma jfissirx li kollox faċli għalih. Kienet l-iktar ħaġa diffiċli meta tlift il-vista, għax qabel kont nara. Kont nivvjaġġa, kont insuq, kont nikteb, kont noħroġ waħdi. U issa li ma narax, ma nistax nikteb, ma nistax nimxi waħdi, u ġejt niddependi fuq ħadd ieħor. U dan huwa diffiċli ħafna, imma jien aċċettajtu. B'dan l-apparat Fader Cyril jirnexxielu jaqra l-gazzetti u jista' saħansitra jikteb l-emails u jibgħat il-messaġġi. Dan hu l-mobile li nuża biex nikkomunika. L-icons ma nistax narhom. U dan hu l-braille, għajnejja. Ta' 21 sena Fader Cyril akkwista l-ewwel apparat għal dawk neqsin mis-smigħ. Alarm clock jivvibra li Cyril kien ipoġġi taħt l-imħadda. Illum Cyril kapaċi anka jaqra l-ħin minn allott speċjali li jilbes ta' kuljum. Biex jamministra s-sagramenti, Fader Cyril ma juża l-ebda apparat elettroniku. Imma kif jirnexxielu jqarar? Sempliċi ħafna. Kemm tiktibli dnubiet fuq idi, jekk ma tafx il-lingwa tas-sinjali. Sakemm ikun hawn Malta, Fader Cyril jiċċelebra l-momodija ta' Mark Henry. Din l-ewwel darba li qed jagħmel wara li tilef il-vista. Fader Cyril ukoll iżewweġ diversi koppji. Jgħidilna li qabel il-qudies jitgħallem il-qari kollu bl-amment. Illum Fader Cyril jgħix f'Londra. Joqgħod f'appartament waħdu u jirnexxielu jagħmel kollox waħdu. Ma jismax u ma jarax, imma jnaddaf, isajjar, jaħsel, jgħaddi l-ħwejjeġ u juża l-internet. Inħobb immur xi passiġġata madwar l-appartament. Nieħu gost waħdi għall-kwiet, bħal kulħadd.
Il-bastun li juża Fader Cyril huwa aħmar u abjad. Dawn il-kuluri jfissru li huwa nieqes mis-smigħ u mid-dawl. Fil-ħin liberu tiegħi nħobbu koll impinġi b'subajja. Nuża 7 kuluri bħal l-abjad u l-isfar. Imbagħad inħobb nagħmel it-tai chi u naqra wkoll. Xi kultant immur niltaqa' ma' sħabi u noħorġu flimkien. Lil Fader Cyril nistaqsuh jekk qatt jikbi. Le, inħossni tajjeb. Dak kollu li ġrali huwa rigal sabiħ minn Alla. Din hija s-sejħa tiegħi minn Alla għax in-nies jisimgħuni. Għandhom bżonni biex ngħinhom. Fader Cyril ixebbaħ lilu nnifsu ma' San Pawl. San Pawl huwa l-qaddis favorit tiegħi. Inħossni ferm ix-xurtjat li qiegħed f'post fejn San Pawl għex, ippriedka u talab. Bħal San Pawl, Fader Cyril mhux dejjem kien Kristjan. Il-familja tiegħu hija ta' fidi ludija. Fi xkunitu xtaq isir rabbi, imma mbagħad sar qassis Kattoliku. Darba kont miexi mit-triq li tgħaddi minn ħdejn il-katedral u rajt bħal dawl speċjali. Kien fil-25 ta' Jannar, l-istess jum tal-konverżjoni ta' San Pawl. Ma kontx naf xi jfisser dak id-dawl. Tlabt li sieħbi jħodni fil-katedral għall-quddiesa. Hemmhekk ħassejt li l-Alla jsejjaħli. Is-sejħa tiegħu aċċettajta mill-ewwel. U meta wara l-quddies kellimt lil sieħbi, stqarrejt miegħu li kont rajt id-dawl. Imma ommu tgħidlu li jekk isir Kattoliku jista' ma jersaqx aktar lejn id-dar. Fader Cyril iħossu mkisser. Iebsa wisq li jkollu jaħażel bejn ommu u l-fidi. Iżda jaħażel il-Kristu u jinfiret minn mommu. Cyril jibda jiktbilha ittra kull ġimgħa, imma ommu qatt ma twieġeb lura. Iżda 3 snin wara, ftit ġranet qabel Cyril jiġi ordnat qassis, ommu tiktiblu lura u tgħidlu li kienet se tkun preżenti għaċ-ċerimonja. Waqt iċ-ċerimonja, ommi qabdet li jdejja u l-isqof staqsija trid tagħti libnek lill-Alla u qaltlu iva. Dan kien mument tal-għaġeb. 5 snin wara, ommi mietet. Il-vjaġġ ta' Fader Cyril bħala qassis beda minn hemm. Illum jistqar magħna li għad baqalu ħafna u ħafna xogħol xi wettaq. Għax li bħal Ġesu jaħdem qalb in-nies huwa dak li għamlu ferħan. It-tjubija hija l-uniku lingwa li t-torox jistgħu jisimgħu u li l-omja jirnexxilhom jaraw.